Ġorġjan ta' 22 sena ingħata 3 snin ħabs wara li tressa l-qorti mixri li saraq oġġetti ta' valur minn villa f'Marsaxlokk u anke li saq b'mod traskurat. Fil-qorti ntqal kif il-każ ġara lura f'Ġunju tal-2019 meta flimkien ma' persuna oħra li għadha ma ġietx identifikata inqabdu fuq webcam. Huma ma ndunawx mal-ewwel li l-webcam laħqet ġibdet filmat qabel neħħoha, intqal kif l-affarijiet li nsterqu jammontaw għal madwar 15,000 euro. Barra s-sentenza ta' ħabs huwa jrid iħallas l-ispejjeż tal-qorti u anke jrid iħallas nofs il-valur tal-oġġetti kollha misruqa. Alessia Sillato ingħatat multa ta' 3,000 euro u ordni ta' 280 siegħa xogħol volontarju għall-komunità. Dan wara li wiġbet ħatja li fis-27 ta' Ġunju tal-2018 fix-Xewkija Għawdex saqet bit-traskuraġni u kontra r-regoli u li saqet b'mod perikoluż. Dawn f'inċident li fih ħadet il-ħajja ta' mara ta' 78 sena. Fid-dikritt tal-qorti ta' Għawdex ippreżeduta mill-Maġistrat Joseph Mifsud ġie nnutat kif l-akkużata rreġistrat ammissjoni bikrija u li l-veloċità tagħha meta seħħ l-inċident kien ta' 48 km/siegħa. Għal din it-triq, il-veloċità massima permessibbli mill-liġi hija ta' 50 km/siegħa, iżda l-espert tal-qorti xorta kkonkluda li l-imputata kienet għaddejja b'veloċità eċċessiva għall-akkwati ta' fejn seħħ l-inċident. Sillato ġiet ordnata tħallas ukoll kważi 3,000 euro oħra fi spejjeż tal-qorti u l-liċenzja tas-sewqan tagħha ġiet sospiża għal 6 xhur. Salvo Dalli ta' 68 sena magħruf bħala Dangerman inħeles mill-arrest wara li ta' dokumenti meħtieġa. Dalli jinsab akkużat bil-qtil ta' ibnu Antwan Dalli f'Awwissu li għadda f'Ħalaxaq. Fi frar li għadda, Salvo Dalli ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 30,000 euro. Xahar wara, Dalli baqa' jinżamm arrestat wara li din il-garanzija kienet għadha ma ngħatatx.